Il-Malti jgħid bil-paċenzja tagħkom issalvaw ruħkom. Jgħid ukoll li bil-paċenzja kollox tirbaħ anke l-ġenna. Jgħidu wkoll li l-qattusa ġelija friħhom jagħmel. Dan l-erf ta' missierijietna jurina l-importanza tal-virtu tal-paċenzja. Għalhekk illum ir-regola li se nippruvaw inħadnu hija li f'kull ħaġa li ma tkunx toġobna nitħadnu mal-paċenzja dejjem u semewtna. L-eżerċizzju tal-paċenzja huwa ħaġa ta' kuljum, għax Kristu qal min irid jiġi warajja jerfa' salibu kuljum. Mingħajr il-paċenzja ħadd ma jista' jtemm il-volontà tagħha lanqas isalva ruħu. Wieħed fil-ħin tal-paċenzja jaħseb li huwa Alla li qiegħed jiddisponi kollox. Hawn fid-dinja wara l-mewt jew paċenzja u paċi, jew spjaċenza u dannu. Għalhekk ejja nitolbu lil Alla jagħtina l-qawwa u l-erf sabiex nimxu mal-oħrajn b'attitudni ta' paċenzja. U li niftakru li dak kollu li nagħmlu nkunu qed nagħmluh miegħu. Wara kull invokazzjoni nwiġbu flimkien. Nitolbu ilek fl-isem ta' Kristu Ġesu. Amen. Sinjur Alla, għatina l-grazzja li nieħdu paċenzja f'kollox. Nitolbu ilek fl-isem ta' Kristu Ġesu. Amen. Sinjur Alla, għatina l-grazzja li f'kollox nirrassenjaw ruħna mal-volontà tiegħek. Nitolbu ilek fl-isem ta' Kristu Ġesu. Amen. Sinjur Alla, għatina l-grazzja li nikkoreġu l-ħajja tagħna. Nitolbu ilek fl-isem ta' Kristu Ġesu. Amen. Sinjur Alla, għatina l-grazzja li nifirħu m'għamilu ferħan u li nibku m'għamilu mbikki. Nitolbu ilek fl-isem ta' Kristu Ġesu. Amen. Sinjur Alla, għatina l-grazzja li bħalek inħennu u naħfru. Nitolbu ilek fl-isem ta' Kristu Ġesu. Amen. Sinjur Alla, għatina l-grazzja li naraw f'kull proxmu ġbija tiegħek. Nitolbu ilek fl-isem ta' Kristu Ġesu. Amen. Sinjur Alla, għatina l-grazzja li nagħmlu dejjem il-veru ġid u qatt id-deni. Nitolbu ilek fl-isem ta' Kristu Ġesu. Amen. Sinjur Alla, għatina l-grazzja li spiss niftakru li mingħajrek kollox jaqa' kollox imut. Nitolbu ilek fl-isem ta' Kristu Ġesu. Amen. Sinjur Alla, għatina l-grazzja li jikbru fina l-fidi, it-tama u l-imħabba. Nitolbu ilek fl-isem ta' Kristu Ġesu. Amen. Sinjur Alla, għatina l-grazzja li nkunu miegħek bħal-uliet ma' missieru. Nitolbu ilek fl-isem ta' Kristu Ġesu. Amen.